talba ta' affidament lil Madonna miktuba mill-Papa Franġisku għal dan iż-żmien ta' prova fejn id-dinja maħkuma mill-coronavirus. Taħt il-ħarsin tiegħek nistkennu, Om Qaddisa ta' Alla. Fil-qagħda drammatika ta' bħalissa, mimlija dbatija u ġieħ li qed jifnu d-dinja kollha, lejk induru, Om Alla u Om tagħna, u nfittxu l-ken taħt il-ħarsin tiegħek. U Verġni Marija, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena f'di l-pandemija tal-coronavirus u farraġ lil dawk li jħossuhom infarka u qed jolfqu minħabba fl-eżiż tagħhom mejtin, xi darba midfuna b'mod li jħalli ġerħat miftuħa fir-ruħ tagħhom. Wieżen lil dawk li huma mħassbin għal persuni morda li biex ma jirriskjawx li jittieħdu ma jistgħux ikunu qrib tagħhom. Imla bil-fiduċja lil min jinsab anzjuż għal futur inċert, għal konsegwenzi fuq l-ekonomija u fuq ix-xogħol tiegħu. Om Alla u Om tagħna, itlob għalina quddiem Alla missier il-ħniena biex din il-prova qiebsa tintemm, ħanerġgħu naraw ix-xafaq tat-tama u taslim. Bħal f'Kana, idħol int quddiem l-iben divin tiegħek u tolbu irrot faraġ lill-familji tal-morda u tal-vittmi u jiftħilhom qlubhom għal fiduċja. Żomm idejk fuq it-tobba, l-infermiera, il-ħaddiema fl-isptarijiet, il-volontira li f'dan il-perjodu ta' emerġenza jinsabu fuq quddiem nett u qed iqiegħdu ħajjithom f'riskju biex isalvaw ħajjiet ta' oħrajn. Sieħeb int, itħabbrik erojku tagħhom u għatihom il-qawwa, it-tieba u s-saħħa. Kun qrib ta' dawk li lejlu nar jassistu lil morda kif ukoll tas-saċerdoti li b'attenzjoni pastorali u ħeġġa evanġelika qed ifittxu li jgħinu biwiżnu il-kulħadd. Verġni Marija, dawwa l-imħuħ tan-nies tax-xjenza biex isibu soluzzjonijiet ġusti ħalli tinteleb din il-marda. Għejn lil mexxejja tan-nazzjonijiet biex iħabbirku berf, għoża u ġenerożità, jagħtu l-għajnuna lil dawk li m'għandhomx meħtieġ biex jgħixu. Jippjanaw soluzzjonijiet soċjali u ekonomiċi, viżjoni fit-tul u fi spirtu ta' solidarjetà. Marija Santissima, missi l-kuxjenzi biex is-sommam enormi ta' flus użati biex jiżdiedu u jissaħħu l-armamenti jintużaw minflok biex jippromovu studji tajba bris il-prevenzjoni ta' katastrofi simili fil-futur. Maħbuba Om tagħna, seddaq fid-dinja kollha s-sens ta' appartenenza għal familja waħda kbira, fl-għarfien tar-rabta li xxierek il-kulħadd biex fi spirtu ta' aħwa u ta' solidarjetà nagħtu l-għajnuna tagħna f'tant sitwazzjonijiet ta' faqar u ta' miżerja. Ħeġġiġna biex inżommu sħaħ fil-fidi, nipperseveraw fil-qadi u ma nedew qatt nitolbu. O Marija, faraġ tal-imġarbin, ħaddan miegħek lil uliedek kollha turufnati u itlob lil Alla biex ma jdumx ma jerfa' id-drieħ setan tiegħu u jeħlisna minn din l-epidemija terribbli biex hekk il-ħajja tagħna terġa' lura f'serenità għar-ritmu normali tagħha. Fik nafdaw, int li bid-dija tiegħek iddawwa lill-mixja tagħna bħala sinjal ta' salvazzjoni u ta' tama. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Amen.